10 snin ilu l-poplu Malti beda jagħmel użu mill-munita euro. 10 snin minn meta Malta ssieħbet fiż-żona euro, ġiet organizzata konferenza mill-Malta Institute of Management dwar din il-bidla fil-munita nazzjonali ta' pajjiżna. Politiċi u esperti qasmu l-ħsibijiet tagħhom dwar l-10 snin minn meta Malta adottat il-munita euro u l-futur ta' din il-munita. Il-konferenza kienet indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat, illi sejjaħ iż-żona euro bħala proġett politiku. Il-Prim Ministru qal li d-deċiżjonijiet li jittieħdu mill-mexxejja Ewropej jaffettwa liż-żona euro. Hawn nirrefera għall kriżi tal-Greċja fl-2015. Spjega kif meta l-mexxejja Ewropej kienu qegħdin jiddiskutu jieħdu d-deċiżjonijiet, dejjem żammew f'moħħhom il-munita euro. Deċiżjonijiet li kellhom jaffettwaw jekk il-munita euro tibqax ħajja jew le. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa favur Unjoni Ewropea li timxi fuq żewġ binarji paralleli. Hawn qal li jemmen li l-pajjiżi Ewropej għandhom jingħataw opportunità li jimxu l quddiem foqsma differenti. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li l-munita euro hija munita viżibbli, stabbli u li toffri trasparenza fil-prezzijiet. Tkellem dwar il-qagħda ekonomika li għandha Malta. Pajjiżna qiegħed igawdi minn ekonomija b'saħħitha, sitwazzjoni differenti minn pajjiżi Ewropej oħra. Fil-fatti f'dawn l-aħħar 4 snin, Malta għaddiet minn vjaġġ pożittiv li minn deficit kellna surplus. It-tkabbir ekonomiku qed ikompli jikber b'mod robust u Malta hija t-tieni pajjiż bl-anqas rata ta' qatt mill-Unjoni Ewropea.